Il-Ministru tal-Intern Manuel Mallia jibqa' jżomm il-pożizzjoni tiegħu li ma jippubblikax l-inkjesti dwar il-każi ta' aggressjoni li twaqqgħu kontra persuna li aggrediet 4 pulizija u dwar il-każ ta' Eltin Taljana. Mistoqsi x'inhuma raġunijiet wara d-deċiżjoni tiegħu, il-Ministru Mallia qal li hemm diversi aspetti marbuta mad-deċiżjoni tiegħu. Dawn l-inkjesti li qed tgħid inti qegħdin jiġu analizzati. Min jgħidilna għax qed indumu biex analizzati, naħseb li jkun hemm diversi aspetti oħra li jiena anke bħala Ministru nkun rrid inħares lihom u anke nkun nista' nieħu il-pariri fuqhom u għall-mument dawn qegħdin hemm jekk jiġu ovvjament pubblikati inti tkun taf fil-futur. Minkejja li huwa stabbilit li l-inkjesti huma lesti, il-Ministru tal-Intern sostni li għad hemm diversi aspetti li jridu jkunu kkunsidrati qabel l-inkjesti jkunu pubblikati. Meta jkunu pubblikati inti tkun taf bħala ġurnalista. Mal-ġurnalisti, il-Ministru Mallia wieġeb ukoll dwar is-700 transfer li ngħataw fl-aħħar xhur ta' Gvern Laburista. Il-Ministru Mallia qal li d-dikjarazzjonijiet tal-Oppożizzjoni li dawn it-transfers huma politiċi jew vendikattivi hija biss allegazzjoni. Din hija allegazzjoni. Skont il-Ministru responsabbli mill-Pulizija, it-transfers intalbu mill-Pulizija. Ħafna mit-transfers li inti jkollok jintalbu mill-membri tal-Kort tal-Pulizija stess. F'Marsa Skala l-Ministru tal-Intern inawgura qasa tal-Pulizija temporanja u qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda jkun hemm mobile van f'Paċeville. Il-Ministru Mallia qal li din l-assa mobile hija mamra b'kollox. Dwar il-kriminalità f'Marsa Skala, il-Ministru Mallia sostna li ċertu tip ta' kriminalità bħal vjolenza domestika naqset fil-lokal iżda żdiedu r-rejati fuq uffiċjali pubbliċi. U għadċaħat li Rapid Intervention Unit ser tieqaf u qal li din qed topera b'effiċjenza.